Kif mistennitni filgħodu beda x-xogħol fi strada stretta u dawk li kienu għaddejjin mill-akwata setgħu jinnotaw il-proċess metikulus li din isegwu il-ħaddiema. It-taraċ antik qed jinqala waħda waħda bilan li jerġa' jitpoġġa fil-post u mhux jintrema jew jintesa' ġo xi maħżen. Permezz ta' proċess imsejjaħ mapping, kull ċangatura fit-taraċ qed tkun innumerata fuq in-naħa tax-xelluk biex wara terġa' titpoġġa fil-post oriġinali tagħha. Il-kap tal-Uffiċċju Proġetti għal Riabilitazzjoni, il-Perit Mirejl Fsadni, spjegat kif bekk l-estetika tat-taraġ storiku tibqa' fidila lejn dik oriġinali. Qed jaqilgħu tarġa il-paviment antik, it-taraġġ antik u qed jinnumeraw allura kull tarġa għandha numru u ittra. F'każi bħal dawn jista' jkun li mhux kull ġebla tkun tajba biex terġa' tintuża u l-perit spjegat kif diġà ħasbu għal dan. Fejn ġebel antik li mbagħad kisser, pereżempju għax hu diġà kien imkisser jew pereżempju kien konkos, dak imbagħad ħajjiġi mibdul f'wieħed tal-ċangatura antika li għandna diġà lest ippreparat għall-użu ta' dan it-tip. Il-perit spjegat li dan il-proċess mhuwiex komuni iżda huwa bżonjuż. Fil-fatt dan it-taraġġ kellu problema kbira ta' diżlivellar u żlieq. Żidet tgħid ukoll li fil-maħżen ukoll se jsir xogħol importanti. Għandna nies ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet li ħajnatfu il-ġebel minn taħt mill-materjal, mill-ħamrija, mill-turbazz li hemm taħt biex jippreparaw mbagħad biex jitqiegħed. Imbagħad ovvjament hu meta jitqiegħed u ħajjitnaddaf meta jitqiegħed hawn u ħajjiġi ħajkun pointed bil-ġir, eċċetera, biex imbagħad il-finish finali jkun sabiħ. Bis-tneħħija tat-taraġġ flimkien ma' tqid tas-servizzi ġodda tad-dawl u l-ilma, ix-xogħol se jieħu 5 ġimgħat. Iżda dan mhux l-uniku proġett biex tkompli tingħata l-ħajja lil din it-triq. Bħalissa tisir studju biex is-sistema ta' dawn ta' strada stretta tkun skont id-disinn oriġinali tagħha.